Putinu Cares. U bħiġi kuna nafu dwar iktar dwar Putinu mala fl-studio Reni Zarafa. Reni Zarafa, Reni Zarafa, Reni Zarafa, reporter, inti l-uffiċjal għall-attivitajiet u ġbirta flus ta' Putinu Cares. Law innet, Putinu Cares. ċini dil-organizzazzjoni, ċini dil-NGO, għalfejn Putinu Cares? Aħna, jiena per eżempju naħdem xogħol huwa nurse, qed tifhemha, immexxin aħna minn Dr. Calvania li huwa l-konsulent. Naħdmu ġol isptar u xogħolna huwa li noħdu ħsieb dawk it-tfal li jkunu għaddejjin minn kanser jew tumor ġifieri. U mbagħad meta rajna x'inhu ma itbatija ġejda fil-kelma ġejda kbira itbatija meta tisma' kanser fuq it-tfal ġejja xi ħaġa qiebsa. U aħna xogħolna huwa biex din it-tbatija kemm jista' jkun nippruvaw intaffuhielhom. Sistnilu Rixtu b'dil-idea. Kif rixtu b'dil-idea? Nek Dr. Calvania kien għajat li, għalli reni, trix nibdaw support group, l-lum s-na foundation l-lum sejħonna, u għalli trix nibdaw nsibu naqdu foundation biex nibdu nejnu il-dawn il-familju, nivvintaw ħafna affarijiet kif nistu nejnu għom. U bdejna fitxu n-nies biex naqdu dal-grupp. Ma, meta ta' għat grupp, trid ikollok ukoll xi forma ta' apprezzament ta' li da se tagħmel xogħol mhux waqt ix-xogħol, mhux waqt il-ħin tax-xogħol, wara il-ħinijiet tax-xogħol, u ċertu drabiet ikun hemm element żgħir jew kbir ta' sagrifiċċju. Sibtu n-nies biex jingħaqdu magħkom biex ikun hemm dan is-support group? Ħanilek, il-saħħa ta' grupp li rnexxi u f'kollox f'kull grupp li jeżisti huwa n-nies li ssib, qed tifhem. Jafu jgħaddu sena u ssib wieħed, jafu jgħaddu sentej u ssib tlieta. U dak kien ir-rol tagħna li nsibu nies li vera jixtiequ jagħmluha mill-qalb, jagħmluha bl-libertà, qed tifhem, jagħmluha with pleasure u mhux with pressure, qed tifhem. U di, u bil-mod il-mod bdejna nsibu dawn il-persuni. Inti għalfej ħassejt li kellek tintefa' u tinvolvi dik nifsu f'Putinu Cares. Jien naħseb tiegħi kienet ħafifa għax jien naħdem hemm jien nagħmel ħafna sigħat hemm u meta tara dik it-tbatija tant kbira, tara dik l-imħabba tant kbira tal-parents li jagħtu lulidhom li jagħtu kollox għall-ulidhom, qed tifhem li ma tistax tkun hemm ma tippruvax tivvinta xi ħaġa biex tgħinhom, ma jistax ikun. Putinu Cares kienet u hija infatti mhux biss għaqda li titkellem foundation titkellem bil-kliem, imma qed tagħmel xi ħaġa xi ħaġa konkreta. U biex ħaġa konkreta hija li intom xtrajtu appartamenti jekk min isir żbalġu Londra mhux hekk, viċin l-isptar fejn ikun hemm il-kura ta' tfal li tibatu mill-kanċer biex il-ġenituri, il-familji ikollhom ma jkollhomx għalfejn joħorġu flus biex joqgħdu fl-appartamenti. Ejdi iktar dwar di. Ħani kif inhi, inti t-tbatija tal-kanċer qiegħda ġewwa waħda, qed tifhem. Issa, plus hekk bdejna naraw ejja nivvintaw lhom ħafna affarijiet u bdejna nivvintaw affarijiet ġewwa Malta l-ewwel, pereżempju nagħmluhom parti tal-miliet kull sena barbecue terba' mitruħ ta' dawk l-aħħar snin li konna ninaqdu kollha, kull familja naraw il-bżonnijiet tagħha x'nistgħu ngħinuha u bdejna nagħmluha. Jiġifieri daw għandna ddejjin bihom. Plus hekk intu ngħidlek li hemm problema li kienet iddejjaqna ħafna. Li x'imdaqiet xi ħut minnhom kellhom bżonn joħdu kura barra minn Malta mingħajr tliet xhur, mingħajr sitt xhur, minn telaħ 15-il darba follow-up appointments, u daw rridu jħallsu kważi il-flights u l-accommodation huma rridu jħallsuha. Qed tifhem, għad hemm li jiġi li ila snin ilu l-means test li kienet pereżempju xi 6,000 7,000 ta' snin ilu m'għaddix b'saħħitha daqs. U għadha teżisti sal-lum jiġifieri di, raqqas il-flights ma jikkaverjawhom kollox, qed tifhem. U aħna nna le din it-tbatija rridu naqsu ilhom hija dwejja. Huma meta jkunu għaddejjin minn dir biċċa xogħol, laqas jibqgħu jgħixu jeżistu jkunu, huma jimpurtahom l-itfal tagħhom ifiqu. U jagħmel aħseb wara li tiġi problema oħra finanzjarja. Dan il-mara jkun taħdem tittieqaf, ir-raġel jieqaf u jitilqu kollox immorru barra. U jridu jħallsu immaġina kuljum xi 50 sterling, kuljum. Qed tifhem immaġina tliet xhur, sitt xhur. X'trajtu appartamenti, kemm ġew jiswew da? Dew ġew jiswew nofs miljun lira Maltin. Nofs miljun lira Maltin. U kif fadilkom biex tħallsu għallu? Aħna fadilna 400,000 lira Maltin. Is-saħħa tagħna hija aħna nagħmlu maratona f'April. Is-sena d-dieħla ħatkun 24, 25, 26 April. U din hija s-saħħa tagħha, s-saħħa tagħna ġifieri. Sena l-oħra daħħalna 100,000 lira minna.
matul is-sena xorta jibqgħu n-nies ituna imma blituna matul is-sena l-oħrajn inkunu nistunejnu dawk li ma jmarrux Royal Marsden għax inti tinsiex hemm kwalitajiet ta' kanser su tumors hemm taf tkun fl-għadam, taf tkun fl-għajnej, u dawk ikunu sptarijiet oħra fl-Ingilterra. U ma nistgħux ngħidu dawk li jmarru Royal Marsden u l-oħrajn ngħidulkom mhux ħanejnuhom. Allora dawk nikkaverjawhom kollox anke l-accommodation fejn imorru. Ġifieri apparti l-ħlas tal-loans. Tal-loans tal-appartamenti, tejnu wkoll dawk li jmorru ovvjament sptarijiet mhux ġo Londra jew viċin dawn l-appartamenti. Ma jħarsux one cent. Dawk kollox f'idejna. Ir-rispons ta' min m'għandux għal-gazza tal-problema tal-kanser imma jista' itikhom il-flus. X'inhi r-rispons tagħhom? Ir-rispons hija kbira, ġifieri għalina il-main sponsor huma il-Maltin u l-Awċin. Għax laqas għandna fhom biex nirringrazzjawhom, ġifieri kull meta ngħidulhom daw. Aħna ċerti li ħanamlu għad il-ħaġa 100%, ħadd ma ħajwaqqafna mill-li nħallsu. Anzi, għandna proġetti oħra għax qed nisimgħu ħafna bil-kbar issa. Jiġu x'imdaqiet isma' tistgħu tgħinuna fil-kbar. Qed tifhem? U hija jekk tisma' l-istorja tagħha huma mijiet jekk mhux eluf tul is-snin iġu bżonn minn isifru biha din marda. Ħa nagħti ftit figuri qabel ma nagħlqu dal-programm bejn il-89 u l-2004. Il-bej l-89 tużan fuq kien hemm 188 tifel, 188, taħt l-14-il sena li mardu bil-kanċer, dawn huma din l-istatistika uffiċjali jista' jkun hemm iktar li ma nafux bihom, jiġifieri imma u 61 minnhom kienu taħt l-erba' snin ukoll, taħt l-erba' snin. Inti mill-figuri, mhux qed inkellmek fuq il-Mars per se għax xi ħaġa iktar komplikata, mill-figuri qed tara xi kambjament qed jiżdiedu qed mhux nistaqsik għalfejn qed jiżdiedu ma jiżdiedu daw? Ħanilek x'inhu żgur, jonqsu ma jomx. Jiġifieri wieħed fix-xahar żgur, iżjed dejjem kellna, imma joqsu żgur lilek. Qed tifhem? Jiġifieri. Ma jonqsu għax sirtu tafu bihom jew għax qed li jiżdiedu għax sirtu tafu bihom għax jew verament qed jiżdiedu. Jien naħseb jiżdiedu dik il-ftit, qed tifhem? Tiġi sena jaf ikonna 12, tiġi sena jista' jkollna 16 jew 18. U hawnhekk jiġifieri nirringrazzjaw ħafna lill-konsulent tagħna d-Dr. Calvagna, qed tifhem? Fejn qabel fi snin ir-rate li kienu jfiqu kienet forsi 20 jew 10% fi snin l-antik, l-umur ġurnata 75% ifiqu minna. U din nixtieq, aħna rridu nkunu gburin b'daw in-nies li jagħmlu dan il-ġejġo pajjiżna. U aħna gburin li għandna konsulent li plus li huwa l-President ta' Putinu jagħti mill-qalb lill-pazjenti u kieku mhijiex dik ir-rejt laqas aħna ma naħdmu koll hemm għax kieku tkun ħafna negattiva l-wordu. Jekk għall-argument tħallsu l-loans tal-appartamenti u da. U xogħol dak ilkom rispons ta' għajnuna finanzjari minn Maltin, minn għand ukoll l-istituzzjonijiet, eċetera, eċetera. Għandkom xi pjan, għandkom xi proġett? Il-proġett ieħor f'moħħkom? Ħanej, sejfi, tliet apartments huma mimlijin daqs bajda. Qed ibatu bi tliet apartments. Għandna kemm ġejjin minn Ingilterra qegħdin tnej ġo kull apartment, tnej jiġifieri qed jgħixu. U id-domanda hija ikbar. Il-pjanijiet tagħna huma nħallsu dawn u nkomplu għaddejjin biex din fejn jitlu l-mart ma jkomplux ibatu l-familji. L-aħħar mistoqsija mod qasir. Tistenna l-gvern jgħinkom x'ħaġa bħal din? Eħe, l-gvern jista' jgħinu hemm pereżempju l-good causes fund, pereżempju jista' jtina daqatit. Nistgħu nagħmlu ftehim bħal ma jagħmel ftehim ma' min jgħin il-familji meta jmorru għand ħadd ieħor. Ġifier il-gvern jista' jgħinha, ġifieri nistennew wkoll. Renzo Rafa ta' Putino Cares, nixtieq ilkom is-suċċess kollu fil-ġbir tal-flus. Ringrazzjak.